Senjuri, nselmilkom u grazzi tal-li inaqattu magħna l-programm qribna ftit minuti qabel l-aħbarijiet kuljum mit-tnejn ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Dejjem inżommukom aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna, inkluż ukoll fuħut mill-episodji li seħħu ġewwa il-Parlament l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Ftit tal-jemilu rajna mill-ġdid l-atteġġament u l-attitudni li qed jadotta Carola Akulina, deputat nazzjonalista, illi kull ma jmur dejjem qegħdin naraw l-attitudni illi qiegħed jaddotta fil-konfront tal-gvern, waħda ta' disprezz lejn l-awtorità tal-gvern u waħda li turi wkoll in-nuqqas ta' rispett għall-ħidma tal-gvern. Qegħdin naraw kif Carola Akulina minn jum għal jum qiegħed juża lilu nnifsu u anke il-fazzjoni illi jirrappreżentaw sabiex tkompli tagħmel ħsara lill-gvern u anke ħidmet il-gvern. Intant aħna bl-ebda mod maħna qed ngħidu li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista illi jifforma parti minnha Carola Akulina m'għandix tagħmel kritika lejn il-ħidma tal-gvern, anzi dak huwa l-irwol tal-Oppożizzjoni li tagħmel kritika iżda kritika kostruttiva li turi kif tista' tkun fl-aħħar mill-aħħar gvern alternattiv. Iżda minnaħa tiegħu Carola Akulina qiegħed jagħmel kollox minn barra dan. Infatti, anke fid-diskors tiegħu sejjaħ lill-gvern bħala wieħed dittatorjali u anke kif insejħu bl-Ingliż totalitarian jew inkella authoritarian. Jiena nagħmel ftit mistoqsija lilkom li qed isseguna fitxu ftit anke sempliċement tfittxu fuq l-internet xi jfisser li gvern ikun dittatorjali, xi jfisser li gvern ikun authoritarian, xi jfisser li gvern ikun totalitarian. Intant dwar dan kollu li qedtilkom aħna programm qribna żgur li ma jagħmilx huwa li ma jibbażax lilu nnifsu fuq opinjonijiet, iżda nippruvaw naddulkom il-fatti u l-fatti nadduhomkom ukoll bil-filmati. Ħanħalli fidejn dan il-filmat, għaliex dan il-filmat se jitkellem waħdu daw kollu li spjegajt se tkunu tistgħu issegwu intom bajnejkom stess. Insegwu flimkien x'qal Carola Akulina fil-Parlament. Insegwu. Dan huwa gvern dittatorjali illi jrid jaħtaf il-poter mill-organi kollha tal-Istat u jżommhom f'idejh biex jagħmel li jritu, biex jabbuża kemm iritu, biex jisraq kemm iritu, biex joqtol lil min iritu. Gvern awtoritarju, gvern dittatorjali. Attitudni li turi wkoll is-sens ta' arroganza li għandu d-deputat nazzjonalista Carola Akulina fil-konfront tal-gvern. Naħseb attitudni deplorabbli li tkompli turi minn jum għal jum li kull ma jmur l-attitudni li qed jadotta Carola Akulina. Sħabu u l-fazzjoni estremista li għadha sallum il-ġurnata taħkem in-narrattiva tal-Partit Nazzjonalista l-iskop tagħha huwa wieħed, anzi kważi nsejjaħlu tnejn, li distabilizza il-pajjiż u li jagħmel minn kollox biex jakkwista il-poter. Intant din l-attitudni ġibdet l-attenzjoni mhux biss tal-pubbliku ġenerali iżda anke tal-Ministru Jonathan Attard, responsabbli mill-Ġustizzja, li min-naħa tiegħu talab lis-sedja sabiex dak li kien għadu kemm qal Carola Akulina d-deputat nazzjonalista jirtiraħ li huwa wieħed bla bażi. Segwu x'qal il-Ministru Jonathan Attard. L-Onorevoli Ministru Jonathan Attard. Il-gvern li jrid joqtol lil xi ħadd għandu jirtiraħħu. L-Onorevoli Akulina, inti qed tgħid li l-gvern ordna joqtol xi ħadd? Jiena qed ngħid li l-gvern irid joqtol lil xi ħadd. Min-naħa tiegħu d-deputat nazzjonalista Carola Akulina żamm ma' kemmtu minkejja li l-affarijiet li qal m'għandux biex jissustanzjahom u m'għandux il-fatti biex jissustanzja dak li qal inkluż il-gvern dittatorjali, gvern awtoritarju u anke l-gvern jasal biex joqtol. Ħaseb huma statements li anke ġibdu l-attenzjoni tal-Speaker, il-President tal-Kamra li min-naħa tiegħu qal kemm għandna nkunu aktar maturi fid-diskors tagħna. Nfakkarkom. Deputat nazzjonalista Carola Akulina jifforma parti mill-Partit Nazzjonalista, se jekk jagħmilx parti mill-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista huwa argument ieħor. Però li hu żgur u mhux forsi jibqa' l-fatt li l-Partit Nazzjonalista għadha pitada jaspira li jkun gvern alternattiv, jasal li jmexxi. Żgur mhux forsi li b'dak li qed joffri l-Partit Nazzjonalista b'xi mod jew ieħor qed jaspira jew inkella li jagħmel xi element ta' kisbiet mal-poplu ġenerali b'din it-tip ta' attitudni u narrattiva illi qed juża. Li żgur li mhux forsi m'hemm l-ebda lok ta' mibeda f'dak id-diskors li qiegħed jgħid. U naħseb li għandu jsib il-kundanna ta' kull wieħed u waħda minna jekk għandek kritika, anzi kważi anke il-Gvern u l-Partit Laburista kemm il-darba anke fuq programmi televiżivi tismagħhom jgħidu li jridu jaraw oppożizzjoni li tikkritika. Però oppożizzjoni li ssejjaħ il-Gvern dittatorjali u nkella jrid joqtol in-nies naħseb żgur mhix taspira li għadha pitada tkun qiegħda tmexxi dan l-istess pajjiż. Intant min-naħa tagħna wasalna għal tmiem ta' programm ieħor, aħna kif urejnikom dan il-programm jipprova jgħaddilkom anke l-filmati sabiex intom tkunu tistgħu issegwu magħna dak kollu li qed jiġri u żommu ruħkom aġġornati dwar dak li qiegħed iseħħ madwarna. Infakkarkom
ħafna mill-filmati li jidru fuq il-televiżjoni jkunu qegħdin jidru wkoll fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Ribna. Allura nħeġġixkom teħtlu hemmhekk tħallu like u segwu dawn l-istess filmati. Jiena miġdiet nirringrazzakom talli kontu magħna għal dan il-programm Ribna li jixxandar ta' kuljum mit-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Issa, nsellmilkom bqgħu segwu l-istazzjon 1 jibda l-aħbarijiet minn hawn u ftit minuti oħra.